ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li f'Lulju waslu Malta 48,743 turist, tnaqqis ta' 84% meta mqabbel ma' sena ilu. Lulju kien l-ewwel xahar li fih infetaħ mill-ġdid l-ajruport wara kważi 4 xhur magħluq minħabba l-pandemija u ħafna nies fl-industrija xorta ma kinux kuntenti bil-mod kif saru l-affarijiet min-naħa tal-Gvern għaliex minflok kif fukajna fuq turiżmu ta' kwalità minn Kastilja iddeċidew li jirreklamaw il-parties tal-massa. Il-maġġoranza tan-nies li waslu f'pajjiżna matul Lulju għamlu dan għal skop ta' vakanza filwaqt li madwar 3,000 sifru lejn Malta skop ta' xogħol. It-turisti li ġew Malta nefqu b'kollox 33.8 miljun euro. Dan ukoll li fisser tnaqqis drastiku ta' 88%. Miljuni illi kollha ntilfu mill-ekonomija tagħna u li ħallew effett fuq l-industrija u fuq il-ħaddiema nfushom. Fuq perjodu ta' 7 xhur minn Jannar sa Lulju waslu f'pajjiżna anqas minn 900,000 persuna, ċifra li hija biss kwart tal-viżitaturi li kull sena jaslu fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Dan bla dubju li affettwa wkoll it-total ta' iljieli li qattaw f'pajjiżna dawn it-turisti. It-titjiriet minnu lejn Malta kienu ġew sospiżi fil-21 ta' Marzu.